jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għat-3 tal-festi tal-Indipendenza illi se jkunu qed jitterlow mill-Partit Nazzjonalista fi Pjazza Tritoni. Fl-aħħar sigħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar lil ħaddiema u l-volontira tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll l-impjegati ta' Net Media li qed jaħdmu qatih sabiex dawn il-festi anka din is-sena ikunu ta' suċċess. L-attivitajiet tal-Indipendenza se jkunu qed jibdew l-4-18 ta' Settembru bid-dialogu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista fis-7:30 ta' filgħaxija flimkien ma' numru ta' kelliema li jinkludu lil Michael Gallia, George Malija, Daniel Vella Fondacaro, Joe Farrugia u Marisa Xwiereb bi preżentazzjoni ta' Luis Tedesco. L-erba' stess fuq il-palk prinċipali sa ssir serata mużikali illi permezz tagħha il-Partit Nazzjonalista se jsellem il-memorja tal-ex deputat Karl Guder, illi kien il-Chief Operations Officer ta' Net Media. Fis-serata se jinqraw esperjenzi minn ħajjet Karl Guder bis-sem ta' Christian Harding, Julie Zara, Claudette Buttigieg, Ember u Carey. Is-serata tibqa' sejra sal-11 ta' filgħaxija. L-għada il-ħamis 19 ta' Settembru fis-7:30 ta' filgħaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiġi intervistat mill-ġurnalista Times of Malta Mark Lawrence Zammit. Il-qofor ta' dawn il-festi jintlaħaq il-ġimgħa 20 ta' Settembru fejn se jkun qed isir mass meeting fi Pjazza Tritoni indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione u s-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Bħal kull sena f'nofs il-lejl jindaq l-innu Malti u jsir it-tluħ tal-bandira Maltija illi jfakkar is-60 sena mit-twelid ta' dan in-nazzjon, kisba ta' Gvern Nazzjonalista immexxi minn George Borg Oliver fl-1964.